Malta taspira li tkun waħda mill-ewwel pajjiżi fl-Ewropa li ddaħħal leġislazzjoni biex tipproteġi l-ħaddiema li jaħdmu b'mod remott. Il-kunċett magħruf bħala right to disconnect jirreferi għad-dritt li l-ħaddiema joġġezzjonaw li jaħdmu mid-dar wara l-ħin tax-xogħol. Dan id-dritt jibbanifikaw minnu kemm il-ħaddiema u anke min iħaddem. Il-Ministru Carmelo Abela spjega li din il-liġi hija maħsuba li tmur lil hinn minn dan iż-żmien ta' pandemija għaliex aktar kumpaniji qed jimxu lejn xogħol b'mod diġitali. Li filwaqt li nimbuttaw aktar u nħeġġu aktar kumpaniji li jinvestu fil-qasam diġitali li jaħdmu mhux b'mod tradizzjonali minn fuq il-post tax-xogħol tagħhom imma li jistgħu jaħdmu anki b'mod remot jew mid-dar. Però fl-istess ħin irdu ndaħlu ċertu drittijiet oħrajn li ifisser li l-ħaddiem f'mument partikolari ikollu id-dritt li ma jibqax meqjus li għadu fuq il-post tax-xogħol. F'laqgħa ta' konsultazzjoni pubblika mill-General Workers Union il-Ministru Abela sostna li l-futur tax-xogħol diġà jinsab magħna u jeħtieġ li jiġu assigurati kundizzjonijiet xierqa din ir-realtà ġdida. Il-Ministru rimarka li Malta minn dejjem kienet fuq quddiem nett biex tħares il-kundizzjonijiet tal-ħaddiema fuq livell Ewropew u assigura li dan il-Gvern se jkompli jisma' lill-imsieħba soċjali biex jaħdmu favur kwalità ta' ħajja aħjar għall-ħaddiema u l-familji tagħhom.